irrit partit riġenerat u bidejat friski għalek jinsodisfat li aktar zazah et juqorbu lejn il partit nazjonalista għalek et naħdem biex jirbaħ il-pajis kollu biex jirbaħ il-bnidem. Ek għal il-kap tal partit nazjonalista Bernard Gregg u għad li għnet intervistat min Jendrik Čoffi, ġurnalista tal-gazzetta il il-lum fuq net television. Jiena rrit partit riġenerat jina rrit partit li kollu idejat friski, iddajat ġodda. Jina rrit partit li fih jitħlu ħafna iktar żaza. Jien għet naħdem biex il-pajjis jirbaħ. Mux biex nirbaħ jien, biex jirbaħ il-pajjis, biex tirbaħ ent. Biex ent tkun tista tejt għandi partit fil-gvern li nista inserraħ rasi bieħ. Biex nilħu verament. biex nilħu verament. Il-ġiet komuni il-ġit ta'na l kol fl-imkien irridu nkun l-ħakna il-ġit tijek tal-persuna. Bernard Greg tenna lil innis, il li l-partijt immexi minnu irrit juħsib saħħet il-nies biex da naqtaw il-frott tas sagrifiċi li għet l-lum. Dan anke fid-dawl tal-mod kif pajizna għet l-pandemija tal coronavirus Dwar l-istarriċ publikat mill molta Today, il-kap tal-Partit Nazjonalista qal li għalih dan għamillu kuraċ, għal kem konxu li l-Partit fadallu biex jasal. Spiega li hu mux konfidenti izda fiduċjuż, għax jaf li l-poplu irrit politiċi li għajdu l-verita. Jiena mux konfidenti, jiena fiduċjuż. Fiduċjus għalix naf li jen barra il-poplu malti u għapoplu li deje mamel laħjara zlit għal-pajis skonti zminijiet li kun u l-lum il-poplu malti jen barra jibgħat bat-messaċ. Jena politiċi maturi. Jena rrit politiċi li jgħidu l-verita. Jena rrit politiċi li ma jgħaddu nix minna labra Dwar il-pandemija, Bernard Grek fakkar fil-ħidma li qed issir mill lection Group li waqqaf fil partit li għall li kien effettiv tant li l-gvern ħa miżuri suġġeriti minnu. Għall li hu pjaċir b'dan għax il-Partit Nazjonalista irrit paġna ġdida għal poplu kollu. Mistoqsiex kien jagħmel li għu kien Prim Ministru, il-kap tal-Partit Nazzjonalista għal li żgur ma kienx jitħaq bin-nies, jew saħan sitra jattakka lill allima li fil-verità ilhom rispett minn kulħadd. X'għamel dal-gvern? u xgur li ma konċ na jien. Zgur ma konċ nattakka l-lema L-lema li juma l-futur um edukattif ta' u um l l-futur ta' dan il pajis nattakka għom, um. l online sessions li għamlu l-ħaddi tal gvern ma k'nux tajbin meta ta' nafu x kbar għamlu, u għaliex għamlu għadi għal-li ħadu zbal, għamlu ma zbal, ma'amlux u maħadux il-mizuri meħtijġa, imbaħt splodit il im om il-problema. Kif isolvuha billi jattakkaw l-allema. L-allema għandhom bżon u jiexir akta il aktar rispet. Dwar l ewwel mit u bħala kap tal-Partit Nazjonalista, Bernard Grek għalli nsab sodisfat bil-sinerġija li tieħdem bi l grupp parlamentari kollu dan anke fid-dawl ta' kemm il-poplu qed jixba mill-arroganza tal-Gvern Laburista. Daw irnexxielhom f'seba' snin issa kważi tminja ikunu arroganti ħafna aktar milli rnexxiel ikun arroganti Partit Nazzjonalista wara 25 sena. Ħlief ovjament, dak il-break ta' 22 xahar ta' Alfred Imma dini hija realtà u nisem barra xebgħu bil-klim fieraħ, xebgħu gburi xabaw bil-klim entuzjast in nies ridu fatti. Dwar l-istazzjonijiet politiċi, il-kap tal-Partit Nazjonalista għal li fil-wat li f'pajiz ideali ma jkun xemżon stazzjonijiet politiċi għax ikollok xandir nazjonali bilanċjat, nafu li f'pajjiżna dan mux il każ u għalek li se jkompli li l-istazzjonijiet net jkomplu jissaxu għalli jkomplu jiservu bħala l voċijiet tal-partit.